Ivan Falzon, iċ-Chairman tal-Malta Investment Management Company Limited, il-Mimkol, sostna li l-Ministru Tonio Fenech irrifjuta li jieħu passi fuq ittra li jirċieva b'allegazzjonijiet dwar il-proċess tal-privatizzazzjoni tas-super yachts. Tonio Fenech irrifjuta wkoll il-parir ta' Falzon li kien lest li jmur hu stess b'littrant il-Kummissarju tal-Pulizija għaliex skont il-Ministru din hija biss ittra anonima. Dan xedu Ivan Falzon meta l-ġimgħa wara nofsinhar komplet il-kompilazzjoni fil-konfront tal-ex kap eżekuttiv tal-Mimkol Mario Mizzi ta' 50 sena mill-Mellieħa. Huwa jinsab mixli illi allegatament ipprova jxaħħam persuna fil-proċess tal-privatizzazzjoni tas-super yachts. Ivan Falzon qal illi Tonio Fenech urih din litra waqt laqa illi kellu hu flimkien ma' Mario Mizzi u uffiċjali oħra tal-Privatization Unit. Skont ix-xut, Tonio Fenech ġab folja u qalilhom li rċieva ilment mingħand uffiċjal tal-Mimkol illi xi ħadd qed jostakola l-kumpanija SYC Limited. Il-laqa saret f'Settembru tal-2009 u 8 xhur wara l-allegazzjonijiet issemmew mill-kap tal-Oppożizzjoni fil-Parlament illi waslu biex il-Prim Ministru jordna investigazzjoni.